Is-servizz tas-Silver Tea issa ġie estis għal 8 rotot oħra apparti d-9 rotot li fihom ilu jiġi offrut mill-2018. Dan huwa servizz li d-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità joffri mingħajr ħlas biex l-anzjani jitwasslu għal xi qagħdi jew appuntament illi jistgħu ikollhom. Issa is-servizz se jiġi offrut f'dawn il-lokalitajiet: l-Imġar, Ħaddingli tal-Pjetà, il-Fgura, Raħal Ġdid, Ħaltarxin, Santa Luċija u l-Gudja. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele spjega li kull min għandu aktar minn 60 sena huwa eliġibbli għal dan is-servizz u biex jitlob għalih irid jagħmel kuntatt mad-Dipartiment fuq in-numru 159 sa minn jumejn qabel. U allura ovvjament huwa servizz kruċjali minħabba l-fatt li l-anzjan ikun jista' fil-lokalità tiegħu jagħmel il-qadijiet li hemm bżonn, pereżempju jmur jixtri, imur mill-quddiesa, imur għal xi appuntamenti li jista' jkollu għand it-tabib, ġifieri allura qed inżommu l-anzjani fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli bil-Anzjanità Attiva Silvio Parnis qal illi l-ħidma biex dan is-servizz jibqa' jissaħħaħ mhux se tieqaf hawn. Bħalissa għaddejja tender biex dawn il-karozzi jinbidlu b'vannijiet fejn ikunu jistgħu anke jilqgħu anzjani b'diżabilità u forsi b'nuqqas ta' mobilità. L-iskop tagħna huwa li dan is-servizz issa jiġi estis ma' Malta u Għawdex kollu fejn l-anzjani mingħajr ħlas, mingħajr flus ikunu jistgħu iċemplu u meta iċemplu nkunu nistgħu nofrulhom servizz b'xejn biex waħduhom fiċ-ċentru tas-saħħa, fil-knisja, f'postijiet oħra fejn iridu jmorru.